Il-laqat nibda l-istazzjon huwa kemm kbira l-imħabba tal-om u kemm l-om dejjem lesta li tagħmel sagrifiċċji għall-ulieda. Għalija l-proċess biex ikkrejna dan ir-ritratt kien minnu nnifsu mument speċjali bejnietna, bejni u bejn ommi, u għalija kien mument fejn nista' nirringrazzjaha ta' kollu li għamlet miegħi. Dal-istazzjon naraw kemm hi importanti d-dinjità u l-maħfra u għalija mument importanti fi riflessjoni kienet kemm kien kbir il-mument ta' maħfra bejn il-Papa u l-Priġunier. Il-mistoqsija tiegħi kienet kemm aħna lesti li nħarsu f'għajnejn dak li jkun f'għajnejn min għamilna ħsara u naħfru.